Dwar it-titjira MH17 tkellimna ma' Tony Abela li għandu 40 sena esperjenza fl-avjazzjoni. Staqsejna għaliex din it-titjira ddiet minn fuq l-Ukrajna, la darba hija żona ta' konflitt. Spjegalna li hija normali li titjiriet jgħaddu minn fuq dawn it-tip ta' żoni għaliex l-azzjoni militari tkun taħt ċertu livell. Fil-każ tal-Ukrajina ajruplani ta' aktar minn 33,000 pied għoli kellhom permess biex jgħaddu. Infatti l-Eurocontrol Room minn Brussell ippermettiet it-titjiriet kollha tal-fuq minn 33,000 pied. L-MH17 kienet 1,000 pied il-fuq mill-clearance. Staqsejna min jikkontrolla titjiriet fuq żoni Ewropej. Kollox jiġi kkordonat mill-Network Manager fi Brussels illi hija numru kbir ta' nies li qiegħda mmexxija minn il-kap tagħha l-insert huwa Malti bħalna, ġifier ta' esperjenza kbira u dawn jimxu illi skont l-istat li jgħidilhom jekk l-istat aħna ngħidu għal sija li ġejjin ma nistgħux naċċettaw ajruplani għax għandna xi ħaġa, għax għandna l-murtalja tal-festa ma nistgħux jinżlu ajruplani. Aħna ngħidulhom dik is-sija ma jistgħux jinżlu ajruplani għax ma ġem bħallu hemm il-murtalja tal-festa u nieħdu ħsieb mela r-responsabilità li toħroġ warning dejjem jibqa' tal-istat. Fil-każ tal-Ukrajna, il-gvern qed jgħid li jikkontrolla parti mill-ispazju tal-ajru, filwaqt li r-ribelli jgħidu l-istess. Il-Eurocontrol tirrikonoxxi l-gvern għaliex huwa l-istat. Ħarsa lejn ir-radar tracker turik li bħalissa titjiriet qed jevitaw l-Ukrajna u minflok qed jgħaddu minn pajjiżi bħal Rumanija, Bulgarija u t-Turkija. Każ simili qed jiġri fit-territorju Malti minħabba s-sitwazzjoni fil-Libja. Għawwisfel m'għandniex ajruplani għaddejjin, mela Malta tilfet fil-każ tal-Libja xuwa malu dak kollu li kien ġej minn traffiku li jinżel mill-Ewropa għall-Afrika ċentrali u għall-isfel. U dak li jitla, dak bħalissa qed nitilfuh, illi hija sustanzjali wkoll. U ma' ħafna titjiriet li qed isibu alternattiva għar-rotta Maltija. X'jagħmlu? Minflok jgħaddu minn għandna jmorru jew minn l-Eġittu, jgħaddu minn din naħa jew inkella jgħaddu minn Marokk jew l-Alġerija. Allura bħala pajjiż inkunu qed nidilfu l-inkam ukoll. L-espert fl-avjazzjonist Armana li jemmen li bħalissa pajjiżna qed jitlef mal-40% midħul totali li s-soltu jagħmel mit-traffiku fl-ajru fuq l-ispazju Malti, dan minħabba is-sitwazzjoni fil-Libja.